Il-Partit Nazzjonalista kompla jiddikjara ruħu li l-inizjattiva Stabbiltà ineħħija. Permezz ta' deputat nazzjonalista Ivan Castillo, il-partit ta' Bernard Grech qal li jneħħi din l-inizjattiva li ġabet roħs u stabbiltà fil-prezz ta' 450 prodott tal-ikel essenzjali. Il-Partit Nazzjonalista jkun fil-gvern għada u inti tkun il-Ministru minflok Silvio Xkembri. Din l-iskema iva jew le tħallija? Le, żgur li għax m'għandix il-effett. L-inizjattiva ta' stabbiltà li saret biftehim bejn il-gvern mal-importaturi tal-ikel u s-sidin tal-ħwienet fisret ukoll li rata ta' inflazzjoni partikolarment f'dak li għandu x'jaqsam mal-ikel bdiet nieżla. Fil-fatt tax-xahar li għadda rata ta' inflazzjoni marbuta mal-ikel kienet diġà 2% inqas minn dik irreġistrata f'Jannar. Iżda Castillo baqa' jgħid li hu kontra. L-istess għamel qablu s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino, inċidentalment fuq l-istess programm ġimgħa qabel. Ma din tal-istabilità dik titneħħa. Tiġi replace bi pjan holistiku. Titneħħa. Tiġi replace bi pjan holistiku. Sewa, ġibri qed tweġibni, il-mistoqsija intom ma taqblux. U d-dikjarazzjonijiet kontra stabbiltà favur in-nies u l-konsumatur kim tihom il-kap Bernard Grech li qabel dan kollu ma tfarfir taż-żeba'. Qed jipprova jikkumbatti l-problema tal-umdita ġoddar. Inaħħi t-farfir taż-żeba' u jerġa' jisboħ fuqu. Hekk qed jagħmel il-gvern.